Danu Ivan Zammit, jew kif inhu magħruf aħjar, is-sej. Belti u kbur li belti, iżda li apparti ma' Valletta lab ukoll Mażurriq, Hamrun Spartans, Birkirkara, Marsa Xlokk, Vittorio Zastars, Balza Newt u saħan sitra il-ġirien rivali Floriana. Midfielder jew libero intelligenti bħal ftit. Player li kapaċi jaqra l-logħba li lin minn dak li jaqra kwalunkwe player ieħor. Player li kellu x-xamma għall-gowl, tant li spiċċa biex skorja 80 gowl f'kompetizzjoni domestiċi. Din hija l-istorja tas-sej. Dan huwa l-apprezzament tagħna lejh. Nista' ngħidlek li bħala player li player tekniku ħafna, jaqra l-logħba, bravu kapaċi jagħmel il-pass u a big motivator, anka bħala player. Motivator kbir tat-tim. Tindun li jo timmexxi sħabu jiddereġihom imma kollu. Apparti t-teknika li kellu bħala player ġbiri, għalih kien player kbir. Kien pjaċir kbir li l-klabb tal-belt kellu player bħala Ivan Zammit għal diversi snin. Kellu karatteristiċi taqxej stram. Jekk taraħ miexi u dieħed fil-ground tajt dalaqas jiflaħellu jagħmel ġirja ta' 50 metru. Però mbagħad malli titlaq it-tisfira, donnu Dr. Jekyll and Mr. Hyde din idhem jinbidel u jsir totalment differenti. Forsi l-iktar ħaġa li kienet toġobni kienet l-intelligenza tattika tiegħu u l-istil tal-logħob li kellu. Kien player bi flair kbir li minn kwa mhux nofs opportunità, minn kwart opportunità joħloqlok xaġa speċjali. Ir-rikonoxximent lejn player xi ftit inqareb iva, imma bravu u uniku. Rikonoxximent lejn coach fil-bidu tal-karriera iżda żgub futur kbir quddiemu. Ivan iddebutta fil-kampjonat Premier mat-tim ta' pajjiżu, Valletta, fl-1988. Kien hekk logħba kontra Slema Wanderers u l-Beltin dakinhar tilfu wieħed xejn. Kollox ma' Valletta issejlab 155 logħba u skorja 32 gowl. Dan kollu fuq firxa ta' 9 staġuni mhux konsekuttivi. Meta kienet toħroġ l-iskwadra fil-fatt, allura fuq kien jemkien joħroġ l-aħħar wieħed. Li kienet superstizzjoni tiegħu. Nalla forsi fit-timijiet m'hemm xi sitta li jkunu jidħorġu l-aħħar wieħed għax kieku jgħodu jġildu fit-tanel għal min fil-fatt se jkun l-aħħar wieħed biex joħroġ. Fl-istaġun tal-1989 Zammit tlab Mażurriq u wara ma' Floriana. Issa kemm kellu 18-il sena, kien diġà lab ma' 3 klabs u b'27 preżenza fil-kampjonat Premier. Hamrun kienu destinazzjoni li jmiss għas-sej, bid-debut tiegħu magħhom jasal kontra Hibernians f'rebħa ta' 2-1 fl-ewwel ta' Settembru 1990. Ma' Hamrun Spartans lapal 3 staġuni nfila u fost l-oħrajn rebaħ kampjonat u FA Trophy. Fl-1993 irritorna ma' Valletta u dan magħhom sal-1997. F'dan il-perjodu Ivan rebaħ kampjonat u 3 darbiet l-FA Trophy. Kien ukoll kemm sfortunat illi kellu injuries f'momenti importanti tal-karriera tiegħu. Illi forsi neħolu ċertu opportunitajiet. Però fl-aħħar mill-aħħar għandna nibqgħu niftakruh bħala wieħed mill-players ta' grupp verament qawwi li tagħna tant sodisfazzjoni. U niftakar waħda mill-aneddoti żgħar li kien hemm kienet meta issanla rbaħna s-settazzi u xtaq li jmur ma' Birkirkara u konna rbaħna il-ħames tazza u kien fadal is-Super Cup u kien qalli ma press jiena se nirraġaw biex imbagħad issa ngħaddilha mhur ma' Birkirkara u kontattu jena bħaġa. Lu ġib is-sitt tazza ma' sħabi u tmur ma' Birkirkara. Qalli mela ħalli f'idejja u fil-fatt is-sitt tazza ġiet. Mhux u waħlu, hu ma' sħabu. Kont kurx ma' Birkirkara jien dik is-sena u kont qiegħed il-ground qed jarabu l-belt u kont ma' Viktor Zammit u kellu miegħu l-Sinjor Piedimonte. Sinjor Piedimonte għal minn ma jafx kien il-manager ta' Perugia, kienu fis-Serie A dak iż-żmien u kien famuż ħafna fl-Italja. U niftakar għalinna semminna numru ta' plejer tal-belt numru. Għalinna dak il-plejer l-Italja kapaċi ikun fis-Serie B ma' kwalunkwe tim.
Unbaddar għalina dak il-number 6 li kien Ivan. Għalina fis-Serie A li Rapizi anka naħseb li għamil il-grejt ma' top teams fl-Italja. Ġifir daqshekk kien tajjeb meta kien għadu iżaru. Fimni, meta jgħajatu kienet tkun twerżieqa bej ħajjina u jien naf x'erba' nisa qegħdin jiġġieldu. Però dak kien Ivan, ukoll aċċettaw hekk. Ifimni, dawn huma kollha affarijiet, kif konna ngħidu qabel, Chris. Illi ikunu ħelwin fi karattru tal-bniedem, aħna iva jekk niftakru, aħna bħalu jgħajjat kien anke Jasmine Zerafa, u jekk toqgħod tiftakar f'dak it-tip ta' jgħat, allura tispiċċa tajt, fiex se nispiċċawha. Imma dik lajta tiegħu kien rinnomata liha. Meta tismaħħiex tibda tinkwieta, tajt illum, Ivan x'ġara. Staġun 1997-98, Ivan kien wieħed mill-akwisti ewlenin ta' Birkir Kara, flera ambizzjuża ta' Victor Zammit, tim formidabbli, immexxi minn Robert Gatt u Freddy Cardona. U kellu difett wieħed ħanejdu qabel ġieri. U għall-ewwel ma kienx joħobb it-training. Allura anke meta ġie ma' Birkir Kara, pereżempju ħerġin nagħmlu l-warming up, coach ħanibqa' ġewwa jien għax. Ma konniex aħna konna noqogħdu għawdio fil-warming up nagħmlu għawdio. Insomma, dan m'għandekx ma timlu kont, qiegħed ma' Birkir Kara trid tagħmel partija sola, però kien jobdi mill-ewwel. Ġieri tkellmu bil-kelma tajba l-Ivan, kien kont tieħu li trid minnu. Jiena dejjem qed jiġifieri anke bħala plejeru kien jaqra l-logħba, jinkoraġġixxi sħabu li kien kollu training għall-qas is-sena li jagħmel miegħi. Jieħdu bis-serjetà biżjed ngħidlek Chris. Forsi laqas sa titwemmen. Anka qabel it-training kien ġieli jinżel joqgħod mażar u joqgħod wara free kicks u penalties. Ġifieri jiena wasalt biex kont ngħid illi ma min inkun coach kien kun nista' nieħdu miegħi. Kont nieħdu miegħi. Daqshekk kien nistimu għalija tiegħu jiena bħala plejer. Mill-plejers oħra jkunu jħarsu lih bħala xi ħaġa kbira għax taf li miegħu inti ħadd tkun fis-sigur. Kemm fil-pass, kemm jekk irid jiddefendi, he's always at the right place at the right time. Jiġifieri jiena klim ta' tifier misa li għalih. Le, meta kien jilab kontrina wkoll sija mal-Ħamrunu sija ma' Birkir Kara. Kien plejer li konna nibżgħu kemm minnu għax dejjem kien isit dawk il-momenti li kienu jinkwetawna. Issej damma Birkir Kara sas-sena 2000, biżejjed biex jerbaħ l-ewwel kampjonat tal-Karkariżi. 26 gowl f'69 partita mat-tim tal-Wied. Il-ġibda naturali lejn it-tim ta' pajjiżu ħadetu lura lejn il-Belt Kapitali u l-klabb immexxi minn ġew Karwana Karen. F'din it-tielet u l-aħħar avventura tiegħu ma' Valletta, Ivan rebaħ 6 tazzi fi staġun wieħed, il-famu staġun 2000-2001. B'Valletta jgħaddu minn żmien diffiċli issej ngħaqad ma' Marsa Xlok ta' Viktor Xrieħa fl-istaġun 2004-2005. U mbagħad lura ma' Ħamrun Spartans fl-istaġun ta' wara. Kien l-aħħar staġun tiegħu bħala plejer fil-Kampjonat Premier. Karriera fejn lab 324 logħba u skorja 64 gowl. Il-maġija ta' Ivan f'kompetizzjonijiet domestiċi deret li ser tkompli anke mat-tim nazzjonali. Fid-debut tiegħu nhar is-16 ta' Wissu 1995 taħt it-tmexxija tat-Taljan Pietro Gedin, Malta kienet rebħet kontra l-Albanija fl-Stadium Nazzjonali ta' Qali bl-iskur ta' 2-1. Iżda dak li der bidu nkoraġġanti, spiċċa fl-unuku rebħa ta' Ivan mat-tim nazzjonali. Minn hemm il-qudiem kien hemm biss 3 dros u ħafna telfiet. Ivan kien ukoll jifforma parti mill-iskwadra ta' Milorad Kozanovic, jew aħjar Mr. Six, fit-telfiet konsekuttivi bi skor identiku ta' 6 b'xejn kontra l-Jugoslavja, Repubblika Ċeka u Slovakkja.
il-karriera internazzjonali tiegħu ġiet fit-tmiema taħt Josef Ilić fl-14 ta' Ottubru 1998. Telfa oħra kbira ta' 5 bxejn f'Dublin kontra r-Repubblika tal-Irlanda. Karriera ta' appena 21 partita mingħajr ebda gowl. L-ftit tirrifletti it-talent indiskuss ta' Ivan Zammit. Ivan, jien ngħid illi possibilment javviċina dawk il-players tipo Chris Laferla, tipo Ray Vella. Jien fuq dak il-livell nisfgħu, onestament. Il-karriera ta' player deret ris għalejn it-tmiem fl-2006. U għalhekk Ivan ħaseb biex jinżel skaluna u jibda avventura ta' player coach ma' Vittorioza Stars. Żewġ staġuni qabel ma' sieħeb lill-Balzan News ta' George Borg. Hemm sab familja ġdida, familja li wittiet it-triq għas-sejli nafu hillum. L-istaġun 2011-2012 żgur ħalli marka fl-istorja ta' Ivan għal żewġ fatti. L-ewwel, it-tmiem tal-karriera bħala player, it-tieni il-bidu ta' esperjenza fil-kampjonat Premier bħala coach. Min jaf x'għad joffri aktar dan l-istaġun għalih. Annuqqas ta' Ivan fuq il-pitch illum hemm tim ħabriki immexxi minn Ivan stess. Il-karattru tiegħu huwa rifless fid-determinazzjoni u grinta li l-plejers tiegħu qed jesprimu fuq il-ground. Imfaħħar minn bosta, Ivan Zammit jidher li għandu l-kwalitajiet neċessarji kollha biex jagħmel suċċess anke minn din l-esperjenza. Tal-ewwel kont daqsxejn xettiku. Meta ġimu ħalbarzan ġib bħala player coach. Jiena nifollowja ħalbarzan, ġieli kontu minn Roma anke jittrenjaw, però il-motivazzjoni tiegħu u tiskan tad-disċiplina li għandu fuq il-players. Nista' ngħidlek li iva, jagħmel il-grade, biżjed ngħidlek Chris, dan ilu 3 sini l-coach. Il-coach għal-ħalbarzan l-ewwel sena tif promotion decider, l-aħħar logħba mal-Birgu. Sena rebħu l-promotion b'numru sostanzjali ta' punti fuq it-tieni tim u naħseb jekk kont tistaqsi xi ħadd minn ħalbarzan dis sena jekk fl-ewwel round fadal logħba taħsib li kien se jkollhom 11-il punt, naħseb kulħadd kien jaqbad jitħaq. Fil-fatt għandhom 11-il punt, għandu mertu kbir u it-tim kollu naturalment il-plejers ras il-kumitatu l-ħabriki George Borg, però hija bħala coach anke ġieli tlajt tarhom serju ħafna fit-training jaqra l-logħba. Il-plejers jimmotivuhom forsi ġieli raqxej żejjed, ifhimni. Però ittek dik il-push jarakka torqot u kapaċi għajna fil-logħba. Il-Milan l-Barezi qalulu sej per sempre. Aħna ta' replay l-Ivan ngħidulu sej intuniku. Awguri Ivan, jalla dak li ksibt bħala player fuq il-pitch, jirnexxilek twettqu wkoll bħala coach barra l-pitch.